Kien il-ħabta tas-satejn 20 tal-ħadd wara nofsinhar meta t-tim imlaqqam tal-Awċi niżel il-bandiera minn fuq l-arblu u rebaħ l-ewwel edizzjoni tal-Kukkanja fl-Imqabba. Il-Kukkanja kienet l-attrazzjoni prinċipali fl-attività Biss bil-Hila. Attività imtellam il-Kunsill Lokali tal-Imqabba bil-kollaborazzjoni tas-Segretarjat Parlamentari għall-Kultura u l-Gvern Lokali. Fil-fatt kienu bosta dawk li żaru l-Imqabba u għad li stennew li tibda l-sfida bejn l-erba' timijiet li ħadu sem fil-Kukkanja daru dawra ma' dan ir-raħal pittoresk fin-nofsinhar ta' Malta. Uħu tażlu li jimxu madwar ir-raħal u jaraw is-siti storiċi illi għall-okkażjoni infetħu mingħajr ħlas waqt li oħrajn għażlu li jaraw l-Imqabba minn fuq il-karozzin. L-attività Biss bil-Hila bdiet il-ħabta tal-10 ta' filgħodu b'diversi wirjiet fosthom dik artistika u dik tal-karozzi fejn kien hemm ukoll il-karozzi protagonisti fil-film Silwet ta' Mark Doneo illi dalwaqt ser ikun fi swali taċ-ċinema. Imbagħad kien imiss lill-bandisti miż-żewġ soċjetajiet mużikali ewlenin fl-Imqabba illi flimkien iffurmaw banda li daret mat-toroq tar-raħal. Intant fuq il-palk prinċipali, Mariza D'Amato u l-line dancers allegraw lill-folla permezz kantu sfin bi-stil country. Ħadu sem ukoll numru ta' kantanti mqabbin fil-waqt li n-nisa mill-istess lokalità ħejjew diversi tipi ta' ħelu li dewqu lil dawk preżenti. Il-Kunsill tal-Imqabba ħaseb ukoll fit-tfal permezz ta' fun run bis-sem tal-Imqabba Football Nursery u attivitajiet oħra. L-attività fl-Imqabba ġiet fit-tmiema bil-qsim ta' kejk magħmula l-okkażjoni mill-kok Manuel Xwireb.